Wara li l-Partit Laburista għamel kampanja sħiħa jimbotta attakki bla bażi fuq il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola, numru ta' esponenti laburisti issa bidlu id-diska u spiċċaw jawgurawla wara li ġiet eletta mill-ġdid fit-tmexxija ta' dan il-Parlament. Diskorsi kien ikkritikat minn bosta illi qed iħossu li l-Partit Laburista qed jiżgwida lil poplu jum wara liħor. Matul il-jum ta' tlieta l-MEP nazzjonalista Roberta Metsola ġiet eletta bħala President tal-Parlament Ewropew għat-tieni terminu kif kisbet il-fuq minn 90% tal-voti. Bl-MEPs tal-Labour Elisa Ġussaliba u Deni Lattart ma jivvutawx, bispiċċaw marru għal kollox kontra l-ordnijiet ta' Roberta Bela. F'post fuq il-medja soċjali eżatt wara dan il-vot, id-deputat mexxej tal-Partit Laburista Daniel Mikallef li se jwarrab mill-kariga fil-ġimgħati li ġejjin awgura li Roberta Metsola għar-riżultat storiku li kisbet għalkemm fil-kummenti l-partitari Laburisti spiċċaw jikkritikawh hekk kif qalu l-partit tagħhom ġurnata jgħid mod u f'ġurnata oħra jbiddel id-diska bil-laburist ġenwin qed ikompli jbati. Kummenti oħra rimarkaw kif nies bħal Daniel Mikallef se jkunu responsabbli ta' tkissir tal-Partit Laburista, b'numru kbir ta' kummenti rimarkaw li mhumiex sodisfatti bit-tmexxija preżenti aktar u aktar wara li Labour tilef siġġu fil-Parlament Ewropew u tilef it-tmexxija ta' bosta kunsilli lokali. Fil-fatt numru ta' partitari oħra sostnew kif il-Labour ma tallem xejn minn dan ir-riżultat tal-elezzjonijiet li għaddew kif tilfu eluf ta' voti u xorta komplew għaddejjin l-istess.